Il-fattu li mhux vera kien hemm rixafil, dan kien il-ħsieb prinċipali li twassal fl-editorjal ta' The Sunday Times, fejn issemma fost l-oħrajn kif ir-rixafilla kienet riorganizzazzjoni u laqqas eżerċizzju biex isir tibdil biex jissaħħaħ il-xogħol tal-gvern, kif kien sostna l-Prim Ministru Robert Sabella stess. L-editur jgħid li dawn ir-rixafils fil-kabinett isiru għal diversi raġunijiet, fosthom biex il-Ministri jkollhom l-istess viżjoni tal-Prim Ministru. Iżda fil-każ ta' Robert Sabella m'hemmx raġuni ċara għal dan seħħ. Forsi rrid ineħħi s-saħħa minn dawk li mhumiex jagħmlu xogħolhom b'mod effettiv, bħalma għamel Maron Farrugia meta neħħih minn Ministru tat-Trasport. Fl-editorjal intqal ukoll li huwa ta' tħassib lill Ministru Clint Camilleri li kien responsabbli għal Għawdex, issa sar responsabbli wkoll għas-settur dedikat għall-iżvilupp, kif ukoll tħassib dwar il-fatt li diversi backbenchers ħarġu minn Kastelja mingħajr ma nataw xejn ġdid, possibilment wara li rrifjutaw xi offerta. Dan fil-waqt li l-membri tal-kabinet li kienu involuti fl-ar każijiet tal-korruzzjoni għadhom hemm, fosthom segretarju parlamentari Glenn Bedingfield li semma kemm il-darba fl-inkjesta pubblika ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-motiv tal-Prim Ministru wara dawn l-għażliet mhux magħruf, iżda jidher li din l-għażla setgħet saret bħala forma ta' ringrazzjament tal-lealtà leħ. Qed jidher ċar ukoll li qabel qed jipprova jġib is-sapport assolut tan-nies li kienu qrib ta' Joseph Muscat. L-editur ikompli jgħid li issa f'Malta għandna l-ikbar kabinett fl-istorja li qed jiswa l-poplu Malti bawċi kważi 16 miljun euro fis-sena, 800,000 euro eżjed mis-sena ta' qabel. L-editorjal ta' Malta Today kien iddedikat ukoll għal dak li għaddej bħalissa fih dan il-Partit Laburista, fejn qabel qed jipprova jġib is-sapport ta' dawk li kienu għadhom jappoġġjaw lil Joseph Muscat, sant li refera lih bħala ħabib sabiex jibni narrattiva ġdida. Intqal ukoll kif apparti li qed jerġa' jibni għaqda mal-eks Prim Ministru li għandu warah diversi akkużi ta' korruzzjoni. Robert Sabella jrid ukoll jiftaħ il-bibien sabiex Rosin Kutajjar terġa' tidħol fil-Partit Laburista għax skontu ħallset il-prezz għal dak li għamlet. Iżda n-nisa jsemmi x-xogħol fantażma li ngħatat mal-ITS fl-2019.